L-aktar liċenzja komuni fost il-popolazzjoni Maltija ta' bejn il-15 u l-64 sena id-dik tal-karozza e kif aktar minn 82% tal-popolazzjoni għandhom din il-liċenzja. F'termini ta' numri, dawn jammontaw għal kważi 240,000 persuna. Daħaret skont l-istħarriġ dwar il-ħiliet li sar fis-sena 2022 u li ġie ppubblikat riċentament mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. Minn dan l-istħarriġ ħareġ kif l-aktar liċenzji miksuba wara dik tal-karozza tal-baħar b'aktar minn 24,500 liċenzja. Dan fil-waqt li kważi 17,000 persuna għandhom liċenzja tal-armi tan-nar u aktar minn 1,700 għandhom liċenzja biex jaħarqu il-lob tan-nar. Dan fil-waqt li hemm madwar 50,000 persuna li m'għandhom l-ebda liċenzja. Minn dan ir-rapport tal-NSO ħareġ li l-irġiel għandhom l-aktar liċenzji kemm tal-karozza kemm dawk tal-baħar, il-liċenzji tal-lob tan-nar u anke tal-armi tan-nar. Fost oħrajn ħareġ li 83 mara għandhom liċenzja tal-lob tan-nar waqt li aktar minn 1,300 mara għandhom liċenzja tal-armi tan-nar. Dan l-istħarriġ jistħarreġ ukoll il-lingwi li jafu jikkomunikaw u jaqraw biha il-popolazzjoni ta' bejn il-15 u l-64 sena f'pajjiżna. Hawnhekk ħareġ li 96% minn dawn iċ-ċittadini jafu l-Ingliż, waqt li aktar minn 90% jafu il-Malti. Il-Malti u l-Ingliż huma iż-żewġ lingwi uffiċjali skont il-Kostituzzjoni ta' pajjiżna. Dan fil-waqt li t-tielet l-aktar lingwa mitkellma it-Taljan u wara hemm il-Franċiż u l-Ispanjol.